Illum se naqra l-ewwel kapitlu minn ktieb magħruf ħafna ilu li ħareġ fl-1985 u mbagħad reġa' ħareġ it-tieni darba fil-91 u reġa' ġie stampat tat-tielet darba fl-2016. Dan huwa ktieb klassiku ta' Trevor Zara, Rempuċu f'Belt il-Ġobon. L-ewwel kapitlu jismu Ġuħ u Bart. Qatt rajtu Ġurdien bis-seqi fil-ponta ta' Mnieħru, fit-tarf ta' Dembu u fix-xfar ta' Widnejh. Li kieku nżiltu sa Wit Peprina fl-eqqel ta' Jannar u dħaltu fil-bejta ta' taħt il-ħarruba l-kbira, kontu ssibu Ġurdien sew bħal dan. L-imsejken Rempuċu. Mhux hekk biss, iżda bil-kefsħa mustaċċih iddendlulu l-isfel u s-suf bellusi tiegħu sarlu donnu l-anżid. Mhux ta' bxejn li tgħaddi x'kien tgħaddi minn quddiem biebu kon dejjem tisimgħu igerger u jisħet lix-xhur kiefra tax-xitwa. U ibnu Rempuċellu kien ikollu jalaq ħalqu u joqgħod jissapporti tgergir ta' missieru bis-sabar kollu. Lanqas biss kien jażżarda jaqbel miegħu, aħseb wara imerieħ. Rempuċu qatt ma seta' jifhem kif il-Peter Ross, il-Bebbux u l-asafar tal-bejt kienu joqogħdu jiġġerrew mal-wied bejn Diċembru u Frar. Dawk qed iħossu moħħhom kien igemgem kull meta jiftakar. Tassew trid tkun Peter Ross baħnan jew Bebbux u b'qoxra ħoxna biex tissapporti kesħa bħal din. Ta' bilħaq li dik is-sena kienet għamlet kesħa eħrex minn ta' snin oħra. Mhux lil Rempuċu biss kienet ta' ġewwa, imma ħafna kienu dawk l-annimali li żiedu it-tiben mal-kutri u issakru ġol-bejtiet tagħhom bi-tliet bibien fuq xulxin. Is-serb tant tgeddes li taqqat waħda sew u ma nafx min irnexxielu jħollu meta wasal is-sajf. Il-fenek l-aħmar ġiel l-iżrameġ kollha ta' taħt ix-xarejn jitilgħu jorqdu fuqu biex isaħħnuh. Anki l-brimba ħadmet taqbuta madwara eħxem minn tas-soltu u saret donna dudu tal-fostqa. Imma żgur li ħadd minnhom il-kol ma ġieb id-dinja fix-xifer daqs Rempuċu. Għax biex tkompli taqgħod beda wkoll joqsu l-ikel. Fit-tmiem is-sajf huwa u Rempuċellu kienu ħażnu ħafna ħarrub, qamħ u qxur tal-frott, imma b'dak il-bart kollu Rempuċu aktar fetaħ l-aptit u kien wisq iżjed mixtiewi ta' qabel. Ta' sikwit kien itenni lill-ibnu li jekk mhux se jmur ifittex l-ikel kienu se jmutu bil-ġuħ it-tnejn. U l-imsejken Rempuċellu kien ikollu jħalli l-ken tal-bejta u joħroġ jara jsibx xi loqma niexfa. Imma fejn jaqbad isiba. Il-wied kien għadira waħda bl-arar tax-xita u meta Rempuċellu kien imur lura lejn il-bejta idu f'idu, Rempuċu kien aktar jirrabja u jgergirlu li allura aħjar ma ħareġ xejn għax bil-ftuħ u bl-eluq tal-bieb kien kessaħ il-bejta kollha. U li jekk dan ibnu ma kienx jinqala biex isib loqma ħobs niexfa tassew ma kien tajjeb għal xejn u li kien se jikber f'delinkwent bankilas u x'nafien. U meta darba Rempuċellu sfidaħ bil-pulit biex imur ifittex li kellu, Rempuċu rrijat il-ħarruba kollha blajjat. Qallu li tassew rid ikun iben ingrat biex jistenna li l-imsejken missieru bis-seqi f'Dembu, f'Mnieħru u f'Widnejh għandi joħroġ jiġġerra fil-beraħ tal-wied. Rempuċellu xtaq ifakru li rid ikun missier wisq aktar ingrat biex jistenna li daqsxejn ta' ġrejden joħroġ ifittex l-ikel fix-xita nieżla qliel. Imma derlu li jaqbel isod ħalqu u joqgħod igerrem l-aħħar ħarrubu bil-kwiet. Imnalla kien għalihom il-Peter Ross li ta' kuljum kien inewlilhom xi ħaġa biex igermu. Darba kien iddubbalhom feles ġobon tal-ħakk u Rempuċu għamel festa. Illum kull magħna Peter Ross
stiednu Rempuċu ixammem il-ġobna u jberra għajnejh. Rempuċellu, mur dawillu żewġ qamħiet milli għandna fil-kamra ta' ġewwa. Kemm Rempuċellu kif ukoll il-Peter Ross kienu jafu li fil-kamra ta' ġewwa ma kien hemm xejn ħlief tiben u ħuxlief. Imma biex jobdi lill-missieru, Rempuċellu telaq il-ġewwa biex ta' parsi jġib il-qamħ. Sadattant il-Peter Ross laħaq wieġeb: Grazzi, xorta waħda, imma baqa li ħafna għadix nagħmel. Minnek jonqos, feraħ Rempuċu. Ejja Rempuċellu, ħalli l-qamħ fostu għax il-Peter Ross maġġel. U hekk Rempuċellu ħalla l-qamħ ta' moħħ missieru f'postu u ħareġ fil-kamra ta' barra biex isellem lil Peter Ross u jiżih ħajr ta' dik il-ġobna tfuħ li kien ġabilhom. Għalkemm kienet feles ġobon daqs nitfa, Rempuċu u Rempuċellu killuha bil-qalb u damu jilaqgħu difrejhom salada. Iżda ġara li wara it-toma bnina ta' dik il-ġobna, Rempuċu beda jtijem kollox ħażin. La baqa' jifraħ bil-ħobs niexef u lanqas bil-ħarrub immermer. Baqa' jewdem fuq it-toma taqsa mill-qlub ta' dik in-nitfa ġobon u kull meta l-Peter Ross imur tkilhom mal-bieb, Rempuċu kien dejjem jittama li se jġiblu xi ġobna oħra. Dik darba kien ta' kull darba jwieġeb il-Peter Ross. Tistenna xejn aktar ħlief ħobs niexef u ħarrub imoddi? U kesħa u ġuħu xita, gerger Rempuċu, dejjem norqod bl-istonku mafus u dan l-imsejken ta' abni qed jolob bis-sigħat. Rempuċu teftef zaqqu u l-laħam ta' dirajħ, iżda derlu li aktar qed iżid fil-pis milli jirqaq u ħabat se jipprotesta. Imma missieru kien pront ħataflu dembu u kompla jgħid: Ara, Peter Ross, għax rajt demb ta' ġurdin magħlub daqs dan. Tistħajlu tibna se tinqataf biċtejn. Il-Peter Ross infex jitħaq kemm jiflaħ u Rempuċellu daħaq ukoll. Iżda Rempuċu kompla jgerger li matul dik ix-xitwa tant kien olob li meta toqrob ir-rebbija u joħroġ mill-bejta żgur ħadd ma kien se jarfu. Int taf fejn missek kontejx? F'belt il-ġobon. Da x'jaħbad? Staqsih Rempuċu imkebbeb ballun qalb gozz tiben. Ma nafx, żied jgħid il-Peter Ross, imma jien qatt ma rajta, imma Pirpirellu kien qalli li rata sew. U da il-ġobon tagħha. Din qatt ma smajta ta' waqqaf widnejh Rempuċu. Qed tisma' Rempuċellu. Olla leħnu l-ġurdin, belt tal-ġobon. Imma fejn taħbad din il-belt? Min jgħix fiha? Issa ma nafx, reġa' Peter Ross. Jekk trid tkun taf aktar fuqha, staqsi l-Pirpirellu. U b'dawk l-aħħar kelmiet il-Peter Ross felfel rixu, qabad il-bieb u telaq. Imma dak il-lejl Rempuċu ma setax jagħlaq għajn majn. Beda jġib quddiem għajnejh ċapeb kbar ta' ġobon mibnijin fuq xulxin, kull waħda qed mill-oħra, u huwa u Rempuċellu jieklu u jiġru minn ġobna għall-oħra bla xaba. U fil-ftit ħin li raqat, ħolom li s-siġar ta' witt peprina bdew ikabru l-ġobon, bajtar tax-xewk tal-ġobon, qasab tal-ġobon u saħansitra ix-xita niżlet traxxax il-ġobon maħkuk. L-għada filgħodu Rempuċellu bil-kemm rid jemmen lil għajnejh, ra lill-missieru joħroġ minn ġol ballun tiben li kien ilu mkebbeb fih mindu għamlet l-ewwel xita, raħ jitfarfar u jomxot mustaċċieħ, raħ jillixxapilu u bleħen sħiħ semgħu jgħidlu: Jien ħireġ. Rempuċellu ħaseb li kien qed joħlom. X'inti tajt missier? Daq terġa' tibda nieżla x-xita u llum kesħa aktar mill-bieraħ. Mal-lejl għamlet ħalba silġ taf. U taħseb int li missierek se jibża minn bexxa xita jew żibġa silġ?
Fejn sejjer? Staqsih Rempuċellu beżan li missieru kien f'xi ħmar il-lejl jew ħmar il-għodwa. Għandi bżonn ninkellem ftit lil Pirpirellu, wieġbu l-Ġurdien. Il-Peter Ross għalli li għandu bżonn xi parir minn għandi. Inti ibqa' ġewwa għax il-kesħa ma tiswix għalik. U lebbet il-barra bla ma ta' żmien lill-ibnu jistaqsih xi ħaġa oħra. Fil-beraħ tal-wied kien hemm kesħa x-xoqladam ta' l-Ixref Ġurdien, imma oħroġ il-ħaġeb Rempuċu ma ħabbilx rasu. Talaq jaqbes il-ġebel u x-xewk donnu fenek. Bil-ġiri beda jisħon jihmar u sama wasal taħt il-ħarruba fejn kienu jagħmlu Pirpirellu u Pirpirella la safar tal-bejt Rempuċu sar qarqan xraba. La safar ferħu bih u stidnuh jitla' ġol-bejta tagħhom u skantaw x'kien li ġiel lil Rempuċu joħroġ minn daru f'kesħa bħal dik. Iżda Rempuċu kien donnu bla sabar u ma kellux f'moħħu joqgħod jaħli żmien fi kliem vojt. Minnu fih staqsa lil Pirpirellu dwar il-biċċa ta' belt il-ġobon li biha kien webblu il-Peter Ross. Ta' bil-ħaq, wieġbu Pirpirellu, issa ilu ħafna żmien u x'tassew għażiża tiegħi. Dar jistaqsi lil martu li kienet medija tirranġa it-tiben tal-bejta. Ekku, għaltlu Pirpirella bla ma waqfet minn xogħla. Konna għadna kif iżżewwiġna, żied l-asfur, u konna morna safra l-bot bħala btala ta' qamar il-għasel. Konna għadna żgħar, jien u Marti. U x'tassew għażiża Marti? Ekku, wieġbet Pirpirella tissara ma tibna li ma rriditx tidħol f'posta. U konna nifilħu ntiru, kompla Pirpirellu. Konna kuntenti tajt x'kemm jirrid nieħu lil Marti x'imkien speċjali f'xi post li qatt marat. U ħatta f'belt il-ġobon għatejlu kliemu u Rempuċu fuq ix-xwiek. Konna waqafna ħdej post mimli kollu qasab. Tajt xi ġmiel ta' qasab kollu bil-pjuma donnu reġiment soldati. Tiftakar għażiża tiegħi. Ekku, wieġbet Pirpirella hija u taqla dik it-tibna li ma rridix tidħol f'posta. U mbagħad konna għaddejna minn fuq wied kbir, akbar minn wied peprina, u fih aktar siġar u bajtar tax-xewk. Konna waqafna nieklu għand il-bsiepes. U x'kemm kienu temawna tajjeb, għażiża tiegħi. Ekku, qablet miegħu Pirpirella waqt li qamet biex tmur iġġib tibna ġdida. U belt il-ġobon għajjat Rempuċu. Konna bqajna ntiru dejjem lejn tluħ ix-xemx u waqafna nixorbu minn għadira kbira. U x'tassew għażiża. U dik li marqa ta' belt il-ġobon ħanġar Rempuċu bla maħalla lil Pirpirella twieġeb. Ekku. Bil-mod, għażiż Rempuċu. Ħares lejh blikraħ Pirpirellu. Dan kollu ġara ħafna żmien ilu u jeħtieġ niftakar kollox wara xulxin. Inkella nagħmel xi tgerfixa. Moħħi m'għadux kif kien ta' u x'tassew għażiża tiegħi. Imma l-għażiża tiegħu kienet marret iġġib aktar tiben u ma setgħetx twieġbu ekku. Għalhekk waqaf jistennija tiġi lura u sa dan it-tant Rempuċu għati giddem difreħ u l-ponta ta' dembu bis-seqi. Imbagħad meta Pirpirella ġiet lura u qablet ma' żewġa li moħħu m'għadux li kien, Pirpirellu kompla jgħid. Belt il-ġobon kienet tefa ta' ġebla l-bot mill-ladira. Meta wasalna hemmhekk kien bil-lejl ma stajniex narawha sewwa, imma kien hemm riħa tqila ta' ġobon mifruxa ma' kullimkien. Aħna ma tantx nagħmlu għalih il-ġobon, imma dik ir-riħa fetħet inna l-aptit u rsaqna naqru ftit minnu. Kif ngħidlek jien m'hawnx ġobon itjeb minnu fid-dinja kollha. Rempuċu kellu l-sienu mdendel sa geddumu u għajnejh mqabżin il-barra aktar minn ta' żrinġ. U ta' min din il-belt staqsih jilaq il-ġobon mistħajjel minn madu frejħ. Xija safar tal-belt li ltqajna magħhom kienu qalulna li dik il-belt kienet tal-ġriedem bojot. Imma aħna ma rajna l-ħadd.
Kien dlam ċappa. Rempuċu qam bil-wieqfa u tmattar. Neżik ħajn minn qalbi Pirpirellu, sellem Rempuċu lill-Asfur. Storja tassew sabiħa. Storja xejn, għajjat l-Asfur infantas. Din hija ġrajjata bil-ħaq, u x'tassew għażiża tiegħi. U belt il-ġobon, rajnija b'dawn l-għajnejn. U x'tassew għażiża tiegħi. U l-ġobon doqnieħ fuq li doqnieħ. U x'tassew għażiża tiegħi. Imma Pirpirella ma setax tlaħħaq ma dawk il-mistoqsijiet kollha f'daqqa u baqgħet tinseċ it-tiben f'postu waqt li żewġa kompla jitmasħan. Rempuċu telaq jiġri lejn daru f'xi taqlil. U meta daħal imxarra pasra, Rempuċellu trekken fil-kmajra ta' ġewwa għax ħaseb li kienet ġejja xi xenata. Imma xejn minn dan, Rempuċu qatt jitfarfar bil-kwiet kollu, tkebbeb mill-ġdid ġol kobba tat-tiben li kellu ma' ġenbu u raqat raqda fonda qisu kien ġrejden ta' jumejn. Fil-jiem li ġew wara, Rempuċellu ra bidla stramba f'missieru. Beda joħroġ idur mal-wiet ta' kull filgħodu, xita u mhix, u jiġi mobbi b'kull loqma ikel li jsib. Tant li l-Pitir Ross ma kellux għalfejn jibqa' jnew lilhom l-ikel. U kull meta Rempuċellu kien jistaqsih għalfejn kienu qed jaħżnu dak l-ikel kollu, Rempuċu kien iwieġbu biss: "Għad niġu bżonnu ibni, issa tara." U kull darba li l-Pitir Ross imur jarhom, Rempuċu arah jistaqsih: "Meta se jibda jaħseb għar-rebbija, Pitir Ross?" "Tajt mhux daqs 20 lejl ieħor," iwieġbu l-Asfur. Sa fl-aħħar ix-xita għejjiet u l-ajru beda jiddawwal. Fil-wiet beda jinstema' ż-żanżin tan-naħal u t-tferfir tal-frifet. L-isfar niżel mimma wiċċ ix-xemx u ġera mal-mudijiet kollha tal-wiet. Fetaħ il-bukketti tal-qarsu u l-irdieden taż-żigland. Felfel iż-żibeġ tal-akaċja u beda jnixxef il-ħaxix. Il-peprin beda jixxabbat ma' qalb ix-xajr. L-arja saħnet u l-gremxul beda joħroġ inemmess mill-persjani tas-sejjieħ. Anki l-qanfuda bdiet toħroġ tonxor taħt iż-żebbuġa l-għolja. Lejla waħda, waqt li kienu miġburin ġol bejta, Rempuċu dar fuq ibnu u bħarsa serja f'għajnejh qallu: "Ibni, għada se tibda ħajja ġdida għalina. Għada ma' s-sebħ jiena u inti se nitilqu minn wiet Peprina għal dejjem." "X'inhu?" qabes xibrejn Rempuċellu. "Iva, ibni," kompla Rempuċu bl-istess ħarsa soda. "Bħala missierek jien neħtieġ naħseb x'inhu l-aħjar għalik. Hawnhekk ġo wiet Peprina inti m'għandek l-ebda futur. La hawn ikel biżżejjed u laqqas kumdita. Ma jistax ikun li nerġgħu ngħaddu xitwa oħra bħal ma għaddejna." Rempuċellu ma rridx jisma'. Beda jfakru fil-ħbieb li kellhom, fil-gost li kienu jieħdu matul il-jiem tas-sajf, fl-avventuri strambi li għaddew minnhom, tant li l-bnedmin iddeċidew li jiktbuhom, u fil-festa famuża kull meta jkun qamar kwinta. Iżda Rempuċu ta' kull darba kien itennilu, jiġifieri jirrepetilu, li jeħtieġ jaħsbu fil-ġejjieni u mhux fil-lob ta' tfal. "Għalhekk, għażiż ibni," tem kliemu Rempuċu, "wara xitwa sħiħa naħseb u newden jien qtajta li mmorru nfittxu belt il-ġobon." Rempuċellu kien insija għal kollox dil-biċċa ta' belt il-ġobon. Kien għaddija bi ħrafa, imma missieru żguraħ li din kienet teżisti tassew u da msija jirrakkontalu dwar il-ġmiel blaqjies tagħha, it-tieba ta' ġobon speċjali u lena li kienu se jsibu ruhom fih la jaslu hemmhekk. Ta' xejn karab Rempuċellu, ta' xejn fakru f'Qanfudinu, f'Żar Muġiġa u fil-ħbieb kollha tal-wiet. Rempuċu kien deċiż. L-għada filgħodu qabel tluħ ix-xemx dehru żewġ ġrieden tilgħajn mal-ħajt tal-wiet b'sorra wara darhom. Ġurdien kbir jaqbes quddiem u ġurdien żgħir miexi wara b'rasu mazza.
Il-Ġurdien iż-żgħir kultant kien jieqaf iħares lura lejn il-wied li kien għadu qed jistembaħ taħt ir-raġġi fietla tax-xemx. Jħares lura u jimsaħ imnieħru. Iżda l-Ġurdien il-kbir baqa' dejjem iħares il quddiem u jimxi b'pass qabbiżi. L-asafar tal-bejt kienu jidhru jittajru fuq rashom u leħen il-qanfuda nstema' janni l-għanjiet ta' dari u tperreċ il-lożor. Imma l-ġrieden baqgħu tilgħin mal-blat tal-wied bis-soror fuq darhom. Sa fl-aħħar laħqu l-quċċata. Il-Ġurdien iż-żgħir ta' l-aħħar ħarsa lejn il-wied għażiż tiegħu. Mesaħ imnieħru u kollox eb wara l-blat għoli, imma l-mogħdija mnejn għaddew kienet miżewda pepprin nofsu miftuħ. Mimli kollu qtar ileq. Donnu qtar tan-nida. U hemm jintemm l-ewwel kapitlu mill-ktieb ta' Trevor Zara Rempuċċju f'Belt il-Ġobon.